Il-ħadd 23 ta' Lulju l-ġurnal Illum żvela kif matul laqgħa ristretta indirizzata mis-Segretarju Permanenti fil-Ministeru tal-Finanzi Alfred Camilleri saret wissija dwar l-istat ħażin tal-finanzi tal-Gvern. Camilleri kien kwotat jgħid li jekk kienu se jibqgħu jipposponu d-deċiżjonijiet kienet se tiġi għar. Dikjarazzjoni li tkontradixxi għal kollox l-impressjoni li tingħata mill-Prim Ministru Lorenz Gonzi u mill-Ministru tal-Finanzi li pajjiżna għandu finanzi fis-sotu li pajjiżna ma ġiex milqut mill-kriżi internazzjonali. L-għada li kienet rapportata din il-laqa il-Prim Ministru Lorenz Gonzi fil-Parlament qal li din hija fantażija. Iżda l-ġurnal Illum tal-bieraħ kompla jiżvel aktar dettalji ta' din il-laqa sensittiva li sal-lum Lorenz Gonzi għadu ma mmettix li saret. Il-laqa saret fil-Ministeru tal-Finanzi nhar it-3 19 ta' Lulju kien hemm preżenti Marlene Bonnici, is-Segretarju Permanenti dwar il-Fondi tal-Unjoni Ewropea. Alfred Camilleri, is-Segretarju Permanenti tal-Finanzi kien kwotat jgħid li Malta qed tissemma u mhux dak li ngħidu aħna imma l-perception ta' swieq. Camilleri kien ikkwotat jgħid ukoll li din il-ġimgħa għandhom jittieħdu deċiżjonijiet strateġiċi dwar il-baġit ta' din is-sena u dwar il-baġit tas-sena d-dieħla. Matul ġibdet ukoll l-attenzjoni fuq numru ta' regolaritajiet fosthom dwar kif l-MCSD ilu żmien twil jiltaqa' l-Fenixja mingħajr m'għamel management agreement mal-lukanda.